Inselmilkom. Illum Malta fakret jum ir-Repubblika. F'diskors f'din l-okkażjoni il-President George Abela propona li fl-ewwel nofs tas-sena d-dieħla jkun hemm forum pubbliku biex jiddiskuti x'riformi kostituzzjonali huma meħtieġa u relevanti għal żminijietna. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat ukoll tkellem dwar il-ħtieġa ta' riformi kostituzzjonali. Matul ċerimonja ta' tqiegħed ta' fjuri quddiem il-Monument tar-Repubblika, Joseph Muscat semma kif il-kunċett tax-xogħol, libertajiet ċivili u newtralità għandhom jibqgħu preżenti fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Serb ta' 35 sena residenti l-imsida nstab mejjed f'residenza fi Triq il-Wid f'Birkirkara fis-7:30 ta' dalgħodu. Huwa kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. L-awtopsja biex tistabbilixxi l-kawża tal-mewt tar-raġel mistennija s-sirada. Fil-belt tal-Liex fil-Belġju attakki b'hand grenades u armi tan-nar ħallew 2 persuni maqtula u 47 imweġġa, uħud minnhom weġġaw b'mod serju. Għat-tarġiel wadbu hand grenades u sparaw fuq folla ta' nies f'bus stop. Rapporti qed jgħidu li wieħed mill-irġiel li wettaq l-attakki huwa fost il-mejta u ieħor ġie arrestat. Waqt il-programm inkontri d-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando meta mistoqsi dwar id-dokument l-eruq tagħna li nieda l-Partit Nazzjonalista qal li mill-kliem jeħtieġ issa ngħaddu għall-fatti. Fl-istess waqt fakkar kif il-pajjiż għadu mingħajr liġi tal-koabitazzjoni u liġi dwar l-IVF minkejja li kellhom jidħlu sal-aħħar tas-sena. Illum fjum ir-Repubblika l-Partit Laburista qed jorganizza maratona ġbir ta' fondi flimkien fil-miliet. Maratona mżewqa bi spettaklu mill-aqwa talent lokali kif ukoll bi programm ta' attivitajiet li ttella apposta għal dawn il-jiem. Għal din l-attività qed issir stedina biex il-Maltin u l-Awċin kollha jżuru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Suċċess ieħor għal band Airport Impressions waqt il-Bay Music Awards 2011 Airport Impressions ħadu 3 onuri fosthom wieħed ġdid intitolat Raise the Roof Award. Għall-ewwel darba One se jkun qed ixandar din l-attività nhar it-19 ta' Diċembru li ġej. One News jerġa' jkun magħkom fis-7:30 tal-lejla.